Sinjuri, nsemmilkom nil-qagħu għal-programm ieħor mis-sensiela Pjazza hemm diversi temi dwar xi xanna nitkellmu dwarhom illum. Se nibdew l-ewwel tema ta' diskussjoni rigward il-fatt li il-Prim Ministru ħabbar il-ġimgħa li għaddiet li se jkun id-Deputat Prim Ministru Louis Grech illi se jmexxi t-taħdidiet dwar il-kola u żieda fil-paga minima. Se nitkellmu wkoll dwar dan mhux biss ma' Deputat Prim Ministru iżda wkoll ma' Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja. X'għandna wkoll li jipparteċipa magħna Joseph Farrugia illi huwa il-Direttur Ġenerali tal-Employers Association iżda din id-darba l-Assoċjazzjoni dwar min iħaddem iddeċidew li ma jitkellmux għalissa u li jiddikjaraw ruhom rigward din il-kwistjoni iktar il-qudiem. Però tgħidu li diġà għandi l-Deputat Prim Ministru fuq il-linja u nista' niftu d-diskussjoni tagħna miegħu. Deputat Prim Ministru nilqak għall-programm Pjazza. Insellem lilek u l-istemmija kollha ta' One TV. Deputat Prim Ministru, din hija missjoni importanti dik li daħal għalija il-Gvern li jibda diskussjonijiet mal-imsieba soċjali bl-iskop li jissib soluzzjoni jew inkella direzzjoni l-qoddim rigward il-paga minima u anki il-mekkaniżmu dwar il-kolla kif taħdem. Karl, f'kull budget li għamilna sissa inkludejna aħna ammont sostanzjali ta' miżuri li joqtu l-faxxa tan nies li huma jew vulnerabbli u ġenwinament svantaġġjati. Iżda fil-budget tal-2017 iffukajna b'mod qawwi aktar minn tas-soltu għal dawk li mhux qed igawdu daqs ħaddieħor mill-ġid li fil-fatt qed jinħoloq. Ħadna ħsieb ta' nies li normalment leħenhom mhux dejjem kien jinslema. Ikun hemm każijiet li għalkemm l-ekonomija u din hija verità mhux fl-ekonomija tagħna biss imma ħafna ekonomija avvanzati, il-kobor li jkun qed jinħass b'ritmu maġġel fis-soċjetà u l-ġid li jkun qed jinħoloq mhix dejjem jiffiltra għand kulħadd u bekk tibda tikber l-inugwaljanza ta' dħul. Għalhekk waħda mill-miżuri li ħadna kienet li tajna żieda lil dawk li qegħdin fuq paga minima ta' 4 fil-ġimgħa u f'xi każijiet ħafna aktar. Il-fatt li tajna din l-assistenza però tur biċċar li aħna qed nirrikonoxxu li rridu nindirizzaw mod serju l-problemi tal-minimum wage kif ukoll tal-kola. Karl, deċiżjoni konxa l-Gvern però d-darba refa' il-pis kollu. Iżda issa qed naraw ħtieġa li nibdew konsultazzjonijiet mal-insieħba soċjali bilan li din il-materja li jistħoq ilha konsultazzjoni nazzjonali tkun qiegħda fuq l-aġenda tagħna. Din il-konsultazzjoni bdiet formalment? Li din għadha ma bdietx formalment. Ħanibdew il-proċess biex isiru numru ta' laqat sabiex nisimgħu u naraw dak kollu li jinvolvi dawn it-tip ta' proċessi li fuq il-paga minima li huma fundamentali fuq il-koll li huma fundamentali għas-soċjetà tagħna. Onorevoli, ibqa' fuq linja għalissa għandi l-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja nilqgħu miegħi. Smajna hemmhekk il-Deputat Prim Ministru jitkellem dwar il-missjoni tal-Gvern biex iwassal għal dan il-ftehim bl-iskop illi ikun hemm titjib fil-dik li għandha x'taqsam mal-paga minima anki fil-mekkaniżmu ta' kif jitħadem il-kola. General Workers Union l-opinjoni tagħha? Għamilnija proposta fil-budget. Aħna għadna. U diħu pjaċira hawnhekk għax kienu waħda miż-żewġ proposti, waħda mill-proposti li ntlaqgħu li aħna għadna temporanjament il-Gvern jagħti għajnuna supplementari kif għamel biex jgħin il dawk li huma bidħul baxx. Għadna però f'dan il-perjodu għandu jkun hemm studju, diskussjonijiet bejn l-isħab soċjali kollha biex aħna proponejna li tiddaħħal il-living wage biex kulħadd ikollu ħajja diċenti u ħajja ta' kwalità. Dik kienet il-proposta tagħna, ġifieri d-diskussjonijiet li ħajsiru nilqawhom bi pjaċir żgur għalina aħna għax naqblu mal-kunċett li għandna niddiskutu biex naraw l-impatt li ħajkun hemm fuq il-pensjonijiet, fuq il-paga minima, fuq il-pagi, il-kumplament tal-pagi l-oħrajn, fuq il-kompetittività tal-postijiet. Għax dik konsa li referi għalih l-Deputat Prim Ministru. L-employers, aħna, Honorable Grech, aħna tlabnihom li jipparteċipaw, staqna li kunaw Joseph Farrugia li huwa Direttur Ġenerali tal-MA u għalu li mhumiex disposti li jikkommentaw għalissa rigward dan. Però l-ewwel preokkupazzjoni tal-employers dejjem tkun jekk din dan it-titjib fil-paga minima jeffettwa xi kompetittività jew le. Nassumi li intom bħala Gvern diġà għamiltu l-homeworks tagħkom. Le, però jista' jkun aħna minna xi eżerċizzi, però ħalli ngħidu ċara rridu nitilqu minn pożizzjoni
li naraw oġġettivament li aħna nitlu iktar fil-provont fuq il-reperkussjoni tal-effetti, però biex wieħed jasal għal konklużjoni ġusta. Din hija issue li tolqot numru ta' setturi fil-ekonomija tagħna, però wara li aħna nkunu xtarna l-affarijiet kollha, allura mbagħad nkunu f'pożizzjoni li nieħdu deċiżjoni u aħna noħduha deċiżjoni imma noħduha wara li nkunu konsultajna ma' sħab ma' l-imsieħba soċjali kollha. Mintobx bħala gvern ma naħsibx li mexxin fid-direzzjoni li tagħmlu xi terremot fis-suq tax-xogħol permezz ta' dan iċ-ċaqli li qed tipproponu? Naħseb li hija ovvja li le fil-fatt li kieku ridna nagħmlu dat tip ta' terremot konna neħdu deċiżjoni mingħajr ma nikkonsultaw. Il-fatt li aħna nikkonsultaw hija ovvjament li aħna qed nimxu b'mod pragmatiku, b'mod san, però li wieħed jara l-affarijiet bil-kwiet jara b'mod razzjonali li dak il-proċess razzjonali iwassal konklużjoni li ovvjament ittejjeb il-soċjetà kollha kemm hi. Josef Buġejja. Naħseb l-iskop u naqbel hawnhekk għax ġieli tkellimna fuqha meta daħlet il-paga minima kienet li il-persuni il-ħaddiema ikollhom dħul diċenti li jservihom ta' ħajja ta' kwalità. Naħseb illum il-paga minima m'għadix isservi għal dawn l-affarijiet għal diversi raġunijiet, però huwa qbil li jaqbel li hemm sħab soċjali kollha li qablu miegħu, ġifieri biex iċċaqalqu tidiscipl employers u trade unions li jaqblu. Però naħseb fis-soċjetà Maltija llum kulħadd jaqbel, kulħadd li għandu l-inqas wieħed għandu jkollu dħul biżejjed li jgħix ħajja ta' kwalità u ħajja diċenti. Għax allura bħala soċjetà qed infallu, mhux il-gvern biss, anka jien bħala trade unionista, jekk jien għandi faxxa ta' nies li llum il-ġurnata qegħdin jaħdmu, però mhumiex jgħixu ħajja ta' kwalità, qed infalli mill-iskop tiegħi. L-istess il-gvern. U naħseb bħala ġew okkażjoni nagħmilna din proposta. Il-gvern semmija qed jgħid li ħajamel dawn id-diskussjonijiet qegħdin naqblu magħha sigurament, u naħseb l-iskop tas-soċjetà Maltija kollha huwa li hija ngħinu lil min hu batut biex jitlaw u jgawdu wkoll dan is-suċċess li jesperjenza bħalissa l-pajjiż. Però ma tistax toħodha fuq il-pagi biss għax inti l-paga minima hemm marbuta magħha diversi benefiċċji oħra bħal pensjonijiet. Mela kif ħadd miss il-paga minima inti, mela għandek konsegwenza għandek ripple effects tal-affarijiet. Issa jekk għandek xi ħadd li għad fuq il-paga minima u ħażidu u jekk hemm xi ħadd ieħor li għandu ftit il fuq mill-paga minima dak mhux se żidu. Allura dawn huma d-diskussjoni ta' xina laqas bħala trade unionista rrid li nżid il-paga minima u ma nilħaqx lan tagħha lil ħaddiema li qegħdin fil-faxxa t'isfel jgħixu ħajja diċenti għax imbagħad ikun hemm rata ta' inflazzjoni ogħla li mbagħad taffettwa ma jekk tgħid li għandha tiżdied il-paga minima hija jien nemmen li għandha tiżdied u għandha tiġi għal livell tal-living wage li mhux għax m'għandniex definizzjoni, għax għandna definizzjoni, però rridu naraw il-mekkaniżmi tagħha kif ħanamel. Il-pajjiż għandna tendenza li jekk ngħidu minimum wage, kulħadd imur minn jekk intik il-volontà li tagħmel l-employer, jagħti il-minimum wage jekk ma jkunx hemm ftehim kollettiv. Le jiena rrid nammira li jkun ola minn dak biex ngħin jgħix ħajja aħjar. Però mhux għal tali punt li nolli li mbagħad neqret il-post tax-xogħol għax jiena u l-employer iridu ngħixu flimkien li sigurament iridu li nagħtu l-aħjar pagi l-aktar effiċjenzi biex il-post tax-xogħol jikber u jkompli jimpjega iżjed u minn kull post tax-xogħol nagħmlu karriera. Deputat Prim Ministru, l-aħħar intervent tiegħek rigward dan is-suġġett, ovvjament smajna hemmhekk il-Josef Buġejja li qed jitkellem rigward ir-responsabbiltà issa fit-taħdidiet għaliex ovvjament la darba ħatasal biex iżżid il-paga minima se jkollok ukoll ripple effect fuq strati ta' pagi oħrajn għal dak li huma marbutin ma' servizzi soċjali u xek. Naħseb li però għadu minnu biex wieħed jgħid jidħol fid-dettall tagħha l-lan prinċipali naqblu bih anke ma dak li qal is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, illi l-fatt li l-intenzjoni prinċipali ta' kullinkwa naħħa li ħatkun involuta li aħna nagħtu kwalità ta' ħajja aħjar lil faxex kollha tal-soċjetà tagħna. Però bħalissa speċjalment dok li qegħdin żvantaġġjati. Deputat Prim Ministru Lewis Gregg, grazzi tal-ħin tiegħek magħna. Ringrazzjak u nsellmilkom. Grazzi ħafna. Josef, danna jiftaħ beraħ issa diskussjoni rigward Malta x'nipproduċu, stil ta' ħajja, l-ħidma tagħna u kollox.
Titħol ukoll issa rwol ta' trade unions fid-dinja tal-lum. Spiċċa żmien fejn il-unions kun militanti ħafna fuq il-post tax-xogħol, eċetera. Kemm importanti issa li r-rwol ta' trade unions tkun viċin ħafna bl-iskop li tipproteġi l-post tax-xogħol billi tkun aktar tisma' lill-industrialist u l-concerns tiegħu għax hemm l-investiment involut. Spjega li ftit, kif inbidlet din id-dinja ta' trade unionizmu? Kull trade union għandha 5 irwoli. Għandek ir-rwol fejn jiena qed niddefendi membru tiegħi fuq il-post tax-xogħol individwali. Għandi rwol ieħor fejn jien nagħmel kawża kollettiva fuq post tax-xogħol biex jiżdiedu l-pagi jew jitjiebu l-kundizzjonijiet tax-xogħol. Collective bargaining li hija xi ħaġa ta' trade unions. Għandna wkoll ir-rwol fejn aħna fuq skala nazzjonali nippuxxjaw nagħmlu lobbying biex nirranġaw il-pensjonijiet bħalma minna proposti. Għandna wkoll ir-rwol fejn mal-employer inkunu kollaborattivi biex intejbu l-effiċjenzi u l-kundizzjonijiet. Mhux neċessarjament għax immorru għall-azzjonijiet mill-ewwel, inti tmur tiddiskuti biex tilħaq ftehim. L-arma tal-istrajk li tienna l-liġi tużabiż f'estrem fejn inti ma tkunx qed tilħaqlan u tikkonvinċi. Imma f'dinja globalizzata illum mhijiex il-post tax-xogħol il-lukanda li jien nirrappreżenta qiegħda f'competition mal-lukanda taħdejha. Imma l-competition tagħha hija barra mill-pajjiż. Mela jiena illum irrid naħdem u nikkallabora u l-employer jikollabora ma' trade union biex intejbu l-ħiliet tal-impjegati, intejbu l-kwalitajiet tagħhom, intejbu l-kompetenzi tagħhom biex ikunu l-impjegati iktar effiċjenti, iktar tajbin, iġibu iktar xogħol u jien nitlob iżjed żidiet. Għax iktar mal-post tax-xogħol ħajjagħmel profit, jien awtomatikament iktar ħanitlob żidiet. U jekk l-employer jgħidlek dak il-profit nużaħ biex nerġa' investi fil-kumpanija? Huwa parti, mela inti li qed iżżid il-kompetenzi tal-ħaddiema mhux qed tinvesti. Jien dejjem ngħid li t-taħriġ huwa l-ikbar investiment li jista' jagħmel employer fil-post tax-xogħol tiegħu li xi magna ġdida tajba, ma jekk jien għandi impjegat li daħal 20 sen ilu qatt ma trenjajtu, qatt ma żidtlu il-kompetenzi tiegħu, qatt ma ħarrixtu, mela m'iniex nagħmel investiment għax m'għandix min ħaddem dik il-magna. Illum il-ġurnata l-employers għamilna karriera twila li kulħadd kien jgħid il-job for life spiċċa. Illum hawn job mobility. Illum ħafna employers qed igerglu l-impjegati mhux sew inħarġu jitlaq li murant li għand il-competition. Imma hija sistema kapitalista li l-ħaddiem qed jaraf jaħdem f'din is-sistema fejn qed jgħid isma' jien minħallasni l-iktar immunnati frott ix-xogħol tiegħi u bir-raġun kollu. Imma l-ikbar investiment huwa t-taħriġ tal-impjegat li bih iġib effiċjenzi aħjar, kompetenzi aħjar u qed jikkompeti l-ikbar kompetizzjoni li għandna f'corporations kbar mhijiex ma' corporations oħra, imma internal corporation, internal competition li hemm bej fabbrika tal-istess kumpanija ma' fabbrika oħra li tinsab f'pajjiż ieħor. U hemmhekk li l-rwol ta' trade unions illum li nbidel li naħdmu flimkien biex nipproteġu il-xogħol, il-postijiet tax-xogħol u nżidu l-kwalità u nżidu l-effiċjenzi. Hemm ħafna x'nistgħu naħdmu flimkien. Ikun hemm momenti fejn jiena llum qed nitkellem ma' employer fuq qasam ta' taħriġ, fuq investiment fil-ħaddiema, u għadu forsi qed nitkellmu fuq il-ftehim kollettiv u maħniex naqblu fuq iż-żidiet. Imma matul is-snin tibni ċertu esperjenza u tibni ċertu rapport mal-employers. Fej juru fiduċa li inti li qed tagħmel, it-talbiet li qed tagħmel mhumiex frivoli, imma huma bbażati fuq argumenti. Ġifrina qabel kienu morru jgħidu rridu 5 lira, 5 lira, 5 lira. Għax qed ngħid hekk. Le, llum ngħid rrid 5 liri għax nġibu argumentazzjoni sieħa finanzjarja għal għandu jiżdied u fejn ħajfranka l-flus. Issa, f'ekonomija tajba palma għandna Malta, apparagun tal-pija tal-Ewropa fejn ħadet tipprova tasal għal frazzjoni tal-tkabbir ekonomiku li għandna. Il-trade unions redin jorqdu dan il-pożizzjoni jew meta mbagħad immina l-ekonomija mbagħad terġa' jqumu. Naħseb kull pajjiż għandu storja għalih, pereżempju il-membership ġo Franza ta' trade unions huma xi 2%. Però mbagħad meta tajjat protesta joħorġu kulħadd. Joħorġu kulħadd. Il-pajjiżi Skandinavi aħna hemm ħafna membership joli għad-density. Aħna konna għadna kif konna issa l-ġimgħa l-għaddiet kont li TUC. Ma non poter kbir, il-trade unions. Per eżempju l-Ġermanja, Franza, l-Italja, narawhom ta' kuljum joħorġu fit-toroq.
U naħseb deċiżjonijiet li ttieħdu matul iż-żminijiet f'daw il-pajjiżi taw daqqa li trade unions minħabba, eżempju l-Italja b'saħħithom trade unions, però l-ekonomija u l-pajjiż sejjer il-baħar. Naħseb id-deċiżjonijiet li ttieħdu matul iż-żminijiet, naħseb il-poplu Malti waħed kawt u dejjem qad attent. U naħseb dejjem trabbejna hawnhekk tallimna fil-filosofija faddal u mbagħad ixtri. U mhux id-dejjem, mur kompli id-dejjem u fqajna l-pajjiż u mbagħad ma nafux minn fejn nabdu nagħtu rasna meta l-affarijiet imorru se naħseb dejjem konna kawti. Però hija jiena nkont il-ġimgħa li għaddiet li TOC u kulħadd jitkellem u jistaqsina x'qegħdin nagħmlu għaliex qegħdin nesperjenzaw dat suċċess. U ta' x'tgħidilu? X'inhuma waħda mill-miżuri li semmejt hija l-free child facilities li hawn. B'xejn. Li fid-dinja kollha riċetta li memħat. U dil-ġimgħa konna qed nitkellem fuq hekk u trade unionista minn Ċipru għalli għandna ħafna x'nitalmu minn Malta. Għax dejna nitkellmu għax dak iċ-Ċipriotti l-ewwel trade unions li kienu kien mar Reġi Miller, il-fondatur tal-Ġewel Union, u kun mar jitkellem hemmhekk huwa millhom struttura. U llum qed nerġgħu nibnu flimkien mas-Segretarju Internazzjonali qed nerġgħu nibnu qed nerġgħu nibnu rapport magħhom biex naraw kif nistgħu naħdmu flimkien u naqsmu l-idejat u naqsmu. Pereżempju, waħda mill-proposti li għamilt jiena għall-budget kienet li dawk il-persuni, dawk il-ħaddiema li huma tal-kuntratturi jew direttament impjegati jitħallsu l-istess rata. Ħalli ma jkunx hemm social dumping u laqas ikun hemm abbużi jew sfruttament. Ma vvintajtix jiena, ġibta minn trade unions ta' Norway. Li tkellimt magħhom rewni l-leġiżlazzjoni, rewni kif taħdem, għaluli x'inhi, iddiskutejnija u ġibta hawnhekk u proponejta. U l-gvern aċċetta li jibda diskonsultazzjoni wkoll biex jinqata' l-abbuż li min jimpjega għax ma jridx direttament jimpjega miegħu innifsu. Mhux qabad il-tal-kontrattur għax ikun irħas għax ikun bil-paga minima, għax mhux ġust li jien qed naħdem miegħek fuq l-istess magna qed titħallas mod u jien nitħallas bil-paga minima. Lama l-kwalitajiet huma l-istess, l-kompetenzi huma l-istess. Għall-inqas fil-istess post tax-xogħol ikollhom l-istess pagi biex ma jkunx hemm kompetizzjoni u abbużi li mhux ġusti. Saqsejtek dal-affarijiet għax hemm min jgħid ma żvijajna mill-argument tal-riforma fil-kola u l-paga minima. Imma kollox jorbot għaliex dan il-fenomenu aħna għandna l-lussu li nistgħu nibdew dawn id-diskussjonijiet għax propju l-ekonomija tagħna hija b'saħħitha. Mentri pajjiżi oħrajn fil-pjata tal-Ewropa laqqas joħolmu jibdew xi tip ta' diskussjoni għaliex qas għandhom biex jibdew jagħtu farka ta' dak li ngħata fil-baġġett ta' Malta jiġifieri. Ma nafx hekk taqbilx miegħi. Le naqbel miegħek perfettament u narawhom missewhom. Ġifieri meta aħna għadna li ħanibdew nibnu d-diskussjoni tu daw l-affarijiet kollha u l-free child facilities u l-iżdiedu l-pen. Anki huma meta jiġu biex joħorġu ċertu press releases, aħna noqogħdu attenti ngħidulhom nismani jekk l-Ewropa kollha sejra ħażin. Jien ma nistax ngħid li Malta sejra ħażin. U ma jgħidulna imma l-kumplament tal-Ewropa, ngħidu l-kumplament tal-Ewropa bl-eċċezzjoni ta' Malta. Għax ma tkunx ġusta, la ma l-kumplament tal-Ewropa, ma nistax ngħid li l-Komunità Ewropea kollha sejra tajjeb, imma Malta sejra tajjeb, ma nistax nixdu jafuh l-Ewropew jafuh kulħadd. Issa ma nistax imma mill-banda l-oħrajn meta mmur hemmhekk jien nimpenġi stampa l-Unjoni Ewropea sejra kollha ħażin, lex Malta le, però laqqas li l-kumplament tal-Ewropa sejra tajjeb bħal Malta, le żgur li le. U hemm ħafna problemi li naħseb iċ-ċakom tagħna u l-għaqal tagħna u l-mod kif noperaw. Għax aħna meta ninnegozjaw dejjem ninnegozjaw. Kull organizzazzjoni differenti, kull organizzazzjoni dak li tiflaħ ħan ninnegozjaw fuq. Barra jiġieli jinnegozjaw fuq setturi, sa tkunx tiflaħ jew ma tkunx tiflaħ. Pereżempju hemm il-minimum wage skont is-settur, pereżempju fil-Ġermanja. Bażi oħra li aħna għandna li ħadd joħorġi li ma jmandux huwa l-equal pay for job of equal value, xi ħaġa li naqbel ma' jekk jiena u inti qed nagħmlu xogħol ġurnalistiku impjegati tnejn ma' superwam li nitħallsu l-istess rata. Barra li mhux kullhom kien hekk, ġifri l-equal pay for job of equal value xi ħaġa li hija għażiża ħafna lina. Għax taqta' kulinkwa tip ta' diskriminazzjoni abbuż fl-istess post tax-xogħol u l-istess employer. Malta barra ma jagħmluhiex u jaċċettaw il-fatt li inti titħallas iżjed minn titħallas jiena volja x-xogħol ikun tal-istess valur. L-aħħar mistoqsija tiegħi hija di. Meta l-ekonomija ta' pajjiż bħal pajjiżna tmur tajjeb, għandna riskju fejn aħna il-Maltin nieħdu kollox for granted. Il-jobs tagħna huwa for granted, iktar rilassati u nippermettu mbagħad ikollok influss ta' ħaddiema barranin li huwa kol tajjeb għall-ekonomija tagħna illi mbagħad il-postijiet tax-xogħol qed jintlew minn dawn il-barranin għaliex aħna l-Maltin ma rridux nagħmluhom, allura hemm ir-riskju tajjeb illi aħna nibqgħu ixxamplati mbagħad meta jasal xi darba jew oħra il-problema fl-ekonomija nisibu wiċċna bi problema ħafna ikbar. Kemm hija importanti r-rwol tal-trade union illi tlesti jew tinforma lil ħaddiem Malti biex ikun għaqli fil-post tax-xogħol. Speċjalment dak li l-employers jgħiduha għall-etika fuq il-post tax-xogħol.
ħanajlek, jien ma nieħux kollox fuq granted. Għax jien fl-2008 meta kien hawn il-kriżi finanzjarja kont segretarju nirrappreżenta s-settur turistiku l-lukandi. U jekk kien hemm daqqa li ħadet l-ekonomija Maltija, kien l-lukandi għax turisti minn barra ħadd ma kien jiġi, ħadd ma kien qed jaffordja. Ġifieri naf ġifieri, meta kont immur nin-negozja, mhux biex inżomm il-kundizzjonijiet li hemm, biex nitkellem u naħdem mal-employer biex ma nkeċċux nies. U kont nitkellem mal-gvern, dak iż-żmien amministrazzjoni nazzjonalista, u naraw kif ħanejnu biex nagħtu t-taħriġ jew nagħtu ġranet talli. Minn kollox għamilt biss salvajt l-impjega x'in għalija x-xogħol huwa d-dinjità tal-bniedem. Mela jiena rrid nagħmel minn kollox biex u l-ħaddiem fehem u l-ħaddiem għen. Il-ħaddiem ma jifhimx meta jara l-employer li qed jagħmel il-flus, qed jagħmlu bil-ħidma tiegħu u ma jridx jaqsam miegħu. Hemmhekk li ma jifhimx. U naħseb l-impjegati matul is-snin edukaw ruhom, għarfu il-problemi li hemm, għarfu li jimxu bil-għaqal u għarfu li l-ħadd minnhom m'għandi l-ebda dubju li ħadd l-ebda impjegat mu ħajjitlob iżjed li joqtol il-post tax-xogħol tiegħu. Għax da finalment jekk ħajispiċċa bla impjieg, irid apparti li jsib impjieg ieħor, imma hemmhekk ħajtu daret iddur ma dak il-post tax-xogħol, dara fix-xejn irid imur, fix-xejn jasal, fix-xejn jitlaq mix-xogħol, fix-xejn ħajasal lura d-dar, dara l-ambjent, dara l-sħabu, da jibda kollox minn ġdid. Jiġifieri ħadd ma ħajweġġa' u naħseb illum kulħadd joqgħod attent li jara, però ovvjament kulħadd irid li s-suċċess li tikseb il-pajjiż bħalissa, kulħadd it needs to trickles down to everyone li jibgħadi. Issa fejn hemm trade unions, imorru jinnegozjaw trade unions. Jien bħalissa l-ġewek union qed tagħlaq ħafna collective agreements b'ħafna żidiet u kundizzjoni ta' però fejn m'hemmx trade unions. Nagħmlu di għodu bil-pagani minn ma jibdijom l-employer. Josef, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek magħna. Aħna nittamaw li nerġgħu niltaqgħu miegħek għaliex tajjeb li nisimgħu dawn il-punti importanti. Ibqgħu magħna minn ftit ieħor se nirritornaw nitkellmu dwar il-bomba f'San Pawl il-Baħar, il-maltemp u t-tifrik li sar, se nitkellmu wkoll dwar il-Kamra tan-Nar fil-Gudja u anki terremot li laqat l-Italja mal-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Ibqgħu magħna.